Merba tfal, nilqakom għal sezzjoni oħra ta' qari. Illum ħanaqraw il-ktieb Erba' frottiet imorru l-baħar. Dan huwa kitba ta' Jennifer Spagnol, disinji ta' Ryan Gallia u Filip Taljana. Pubblikazzjoni minn Faraxa Publishing f'kollaborazzjoni mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u ħanibdew billi naqraw il-ħarsetta. Il-ħarsetta tgħidilna hekk: il-ġranet sbieħ u kulħadd qed jieħu pjaċir imur il-baħar. Anke l-frott li tixtri Rita jixtieq jagħmel hekk. Malli Rita toħroġ, il-frott kollu jaqbes għall-isfel u jmur iqatta' ġurnata ħdejn il-baħar. Imma xi ħadd jibda jgerger il-ħin kollu. Tajt min? Segwu l-avventuri tagħhom f'xatt il-baħar. Ejja naraw. Darba waħda Rita xtrat xi frott u poġġiet ġo fruttiera fuq mejda fil-kċina. Kif Rita ħarġet għax-xogħol, il-frottiet iddeċidew li jmorru ġurnata l-baħar. Hekk jew hekk Rita qabel tard filgħaxija ma kienet se tmur lura f'darha. Qabżu kollha minn fuq il-mejda għal fuq is-siġġu, waħda wara l-oħra. Imbagħad niżlu fl-art u l-kol flimkien ħarġu mill-bib ta' barra għal ġo-triq. Id-dar kienet viċin il-bajja u għalhekk ma kellhomx bod biex jaslu kemm jinżlu n-niżla. Fjona l-frawla u Leona l-lanġasa telgħu fuq dar Brenda l-banana u din iż-żersqet bihom lejn il-bajja. Filwaqt li Anna l-pineapple, Betty il-bettieħa, Tina t-tuffieħa, Hilda il-ħawħa, Marija l-emba, Deandra id-dullija u Lili il-larinġa irrom blawtu li triq. Fradda ta' salib waslu fuq ir-ramel. Magħhom kellhom ballun, barmil u pala. Hilda l-ħawħa u Anna l-pineapple ma kellhomx aptit jilagħbu. Riedu jixxemxu u għalhekk fetħu xugaman kbir fuq ir-ramel u qagħdu fuqu. Marija l-emba bdiet gerger li x-xemx kienet taħraq wisq u marret iġġib umbrella kbira ikkulurita. L-oħrajn intefgħu jilagħbu fuq ir-ramel. Iddeċidew li jibnu kastell kbir. Tridu nibnu kastell sabiħ? Betty l-bettieħa u Lili l-larinġa marru jimlew barmil bl-ilma waqt li Tina t-tuffieħa bl-għajnuna ta' Fjona l-frawla u Deandra d-dullija gezzu gozz ramel biex Brenda l-banana tkun tista' tibni il-kastell. Leona l-lanġasa ħafret ħofra madwar il-kastell u bdiet tipprova timlija bl-ilma. Tina u Betty marru jiġbru xhur tal-bebbux u żejnu il-kastell bihom. Kif lestew qabdu l-kol idejn xulxin, daru mal-kastell u żifnu dawra miegħu waqt li kantaw. Nduru mal-kastell li għadna kif lestejna. Naqbżu qabża l-kol flimkien il-fuq nollu idejna. U l-kol intefgħu fuq ir-ramel. Marija l-emba bdiet gerger li tajrura ir-ramel f'għajnejha. Daħħaltuli r-ramel f'għajni. U hawnhekk qed narawha pjuttost irrabjata. Is-ħana żdiedet u għalhekk il-frottiet niżlu l-kol kemm huma fil-baħar biex jifriskaw. Ċluf ċluf. Iffurmaw ċirku fil-baħar fejn jilħqilhom il-kol u għadu jitfgħu il-ballun lil xulxin.
Kollha ħadu gost u bdew jitqu ħlief Marija Lemba li bdiet teqret lil baħar kien kiesaħ wisq. U għal darb'oħra naraw hawnhekk mhux kuntenta Lemba. Damu jiċċaċċraw sa ma qajjew, imbagħad telgħu il-koll fuq il-bajja u mteddew fuq xugaman taħt l-umbrella l-kbira biex jinxfu. Issa l-ħin kien daħal ġmielu u ma rridux jaslu tard id-dar. X'in raw li nixfu kollha, ġabru kollox u mxew lura. Kif waslu d-dar, telgħu fuq il-mejda, daħlu lura fil-fruttiera u raqdu. Għal-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija, Rita kellha ftit tuffieħa. Daħlet fil-kċina u marret dritt tfittex waħda fil-fruttiera. Oħroġ il-għaġeb, it-tuffieħa li poġġiet fil-għodu ma kienitx hemm. X'kien sar minnha? Min jaf tfal. U hekk wasalna fit-tmiem tal-istorja tagħna qed naraw il-Rita pjuttost konfuża taħseb fejn setgħet marret it-tuffieħa. Dik kienet l-istorja tagħna dwar il-frott. Intom tiklu frott tfal. Il-frott huwa importanti ħafna għal saħħitna. Jiena llum ippreparajtilkom xarba bil-frott, sempliċi li tistgħu tagħmlu intom ukoll id-dar. Tina li kull ma għandkom bżonn huma frawli, banana, ħalib u jekk tiggustaw ftit essenza tal-vanilla u hawnhekk jiena ktibtilkom. Kull ma tridu tagħmlu tfal, tasru flimkien il-banana u l-frawli. Tħawdu kollox flimkien mal-ħalib u l-vanilla u hekk għandkom ix-xarba bnina ta' dawn l-ingredjenti. Nispera li tippruvawha tfal u toġobkom saħħa tfal.